Kull ġimgħa qed jidħlu mal-mitsejħa l-għajnuna lil Malta Red Cross, dan minn meta beda l-proġett pilota Community First Responder fl-ewwel ta' Lulju li għadda, proġett li qed jagħti l-assistenza f'każi ta' emerġenza fin-naħa ta' fuq ta' Malta. Dan anki fi sfond li fix-xhur tas-sajf lokalitajiet fit-tramuntana tal-pajjiż ikunu miżewda bin-nies ħdin il-bajjiet li huma suġġett tal-aktar inċidenti. Li qed jiġri hu li meta d-Dipartiment tal-Emerġenza f'Mater Dei titħlilhom telefonata l-għajnuna tal-Malta Red Cross li għandhom il-vettura stazzjonata f'Pembroke imorru immedjatament fuq il-post tal-inċident fl-inqas ħin possibbli. Edward Gruppetta, l-President tal-organizzazzjoni, spjega x'jiġri wara. Hemmhekk nistabilizzaw il-pazjent sakemm imbagħad jiġi l-ambulanza min-naħa tal-isptar ta' Mater Dei. U bekk innaqsu l-ħin ta' stennija li l-pazjent dak il-ħin f'mument vulnerabbli ikun qiegħed tant jistenna l-għajnuna meħtieġa. L-inċidenti ivarjaw minn dawk fuq il-bajjiet għal inċidenti stradali u dawk f'residenzi. Gruppetta kellimna dwar każ riċenti. Nista' ngħid li anki każ riċenti bħal-bira kellna wieħed li waqa' mill-loli kellu ksur serju. Il-vettura tagħna waslet f'inqas minn 4 minuti stabbilizzat lill-pazjent sakemm ġiet l-ambulanza mill-isptar Mater Dei. Il-Ministru Helena Dalli qalet li dan il-proġett huwa xempju ta' flus il-poplu minn fuq b'mod ġust. Hawnhekk fisret kif il-Malta Red Cross benefikat minn kważi 25,000 euro fondi mill-iskema l-proġett ta' organizzazzjonijiet volontarji biex l-istess organizzazzjoni investit vettura ġdida għal każi ta' emerġenza. Hija ringrazzjat li n-numru ta' volontira fih dan l-istess saqda li ta' kuljum jagħtu parti sostanzjali mill-ħin liberu tagħhom biex jgħinu jsalvaw il-ħajjiet. Fosthom Kyle Mifsud li ilu mal-Malta Red Cross għal dawn l-aħħar 6 snin. Jiena professjonija ta' infermiera, allura hija xi ħaġa sabtu komplementa x-xogħol tiegħi. Naħdem fer differenti milli din, allura isim kompli għall-esperjenza tiegħi personali wkoll tgħinna ħafna. Il-Malta Red Cross li din is-sena qed tiċċelebra l-25 sena mitwaqqif tagħha taspira li sajf li ġej tkompli timraħ biex dan il-proġett jolqot ukoll in-naħat isfel ta' Malta.